Sajjida u ċini għandhom il-laneġ tas-sajt u opri oħra tal-baħar tagħhom irmiġjati fil-port tal-Imġarr Għawdex allegaw ma' dan l-istazzjon li l-proġett ta' mill-anqas 6 miljun euro f'puntuns ġodda fl-Imġarr u mċappas minn tixħim marbut ma' tqassim tal-istess irmiġġi. Il-proġett tal-puntuns il-ġodda fil-port tal-Imġarr tlesta fl-2021 u wassal biex l-irmiġġi l-ġodda li jaqgħu taħt transport Malta f'Għawdex żdiedu bi ftit inqas minn 100 post. Għal dawk il-postijiet kienu fetħu applikazzjonijiet u f'ċertu momenti t-total tal-applikazzjonijiet kien ċirka 360. Kien stabbilit li l-ewwel preferenzi jingħataw lis sajjieda full-time u oħrajn part-time. Ġara iżda li f'Għawdex mill-ewwel ġiet il-kelma li jekk trid irmiġġ kellek tkellem lill-Ministru Kamilleri u bosta kienu dawk li jew kellmu lilu direttament inkella li ċertu persuna partikolari qrib tiegħu. Dawk li tkellmu ma' dan l-istazzjon dwar l-istorja żvelata mill-gazzetta tal-mument allegaw tixħim fit-tqassim ta' ċertu rmiġġi anke l-fatt li ċertu persuni spiċċaw birmiġġ f'dawn il-puntuns fl-Imġarr meta m'għandhom l-ebda dritt. Jingħad li rmiġġ fil-port tal-Menqa iġib flejjeż kbar. Bl-istess sorsi jfakru li Mart Clint Kamilleri, Deborah Kamilleri, irresponsabbli mit-tmexxija ta' Transport Malta f'Għawdex.